Neville Gaffa fetaħ libell kontra l-Malt Independent on Sunday il-kap tal-oppożizzjoni u politiċi oħra. Libell li jsegwi numru tal-allegazzjonijiet li daħal profit minn viżas mediċi. Allegazzjonijiet li fost oħrajn saru mill-oppożizzjoni nazzjonalista, anke wara li l-pulizija qalet li ma sabet ebda evidenza li t-indikazzjoni kriminali minnaħa ta' Gaffa. Fitra li l-Malt Independent, l-intbatet li l-medzi ta' xandir kolla, l-avukat ta' Gaffa għali li dan għatmarċiva l-fluks li semmit di Malt Independent. Fuq kollox, għal Gaffa, li proċessar ta' viżi mediċi sar kollu skont il-ftejn bin il-Gvern Malti u dak Libjan. Spiega li Libjani midruba li jintbatu għal-kura jintazlu mill-autoritajiet Libjani u jkunu approvati minn diversi autoritajiet Maltin biex komplaj xejjen l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu. Intant, il-ġimgħa Ivan Grekminto fil-kap tal-Alleanza Bidla kompla bl-allegazzjonijiet fejn san sitra qal li l-viżi mediċi huma biss parti żgħira mill-iskandlu li qed irid joħroġ. Dwar l-investigazzjoni tal-pulizija fuq Neville Gaffa, Grekminto qal li l-pulizija ma kellix l-evidenza kollha. Madankollu meta mistoqsijek tax li kemm sejħa provi u informazzjoni lill-pulizija qal biss li le. U ma weġibx lanqas meta mistoqsi dwar il-kondotta tal-Libjan li f'dan il-każ jidher li huwa s-sors tal-allegazzjonijiet.